Jien biss qabel jingħata bidu għall-20 edizzjoni tat-Tazza tad-Dinja li din is-sena se ssir fil-Brażil l-istennija kbira. Entużjażmu mhux biss fost il-partitarji imma wkoll tat-tfal qed iġemmgħu l-istikers tal-album tal-Panini, il-ġenituri tagħhom jew in-nanniet li spiċċaw iffissati biex jakkwistaw l-istikers li jonqoshom l-eżiż tagħhom. Għalhekk fis-7 Ġunju festa pubblika għal pajjiżna dan l-istazzjon mar il-Belt Valletta, preċiżament quddiem Anastasi fejn bqajna sorpriżi bl-ammont kbir ta' nies ta' kull età miġbura biex ipartu l-istikers. Tkellimna ma' sit il-ħanut Dominik Anastasi dwar l-entużjażmu ta' din is-sena. Il-World Cup dis-sena kienet waħda kbira. Mhux Malta biss kullum kien għandna rapporti minn barra li n-numri huma fenomenali dis-sena. Il-ġimgħa kbira saħansitra għaddejjin bil-seba' visti u grupp ta' nies ipartu l-stickers. Ma nistax nikunu ħafna esperjenzi għandihom. Ħafna. Għandna wieħed hawnhekk jarma jiswed jonxor ħwejjeġ jagħmel stickers mal-ħajt u jqgħod jażel. Rajna pulizija, avukati, membri parlamentari, ex-ministru. Ma setax jonqos li nitkellmu wkoll ma' dawk li qattaw l-għodwa tas-sibt ipartu jixtru l-pakketti tal-istikers tal-World Cup. Safari set naqat l-album, inni naqdu naqqa ta' żmien, s-sena jew xinsibu. Għandha l-lista ta' tfal, dawn il-lista. U għandu l-istikers għandha l-ħbib tiegħi. Meta naqduh naraw il-lobiet, jiena għandhom team favorit tiegħi l-Ingilterra. I think it's a lot of fun. It's exciting for them and it's a good opportunity to mix with other people. Qed naqgħod l-stickers u għax dilettant tagħhom. U għedna l-lum ġurnata u fadna li ġu forsi naqdu u qabel ma tibda l-World Cup. Tfadal li 8 sissa li ma sibċej, imma laqwa li naqdu tieħu pjaċir. Għaxam nintaqaw ħbib, insomma, u ġili tintaqa ma nisma tkun ilek snin ma tarom. Dak il-pjaċir tijajin, l-imparta nħawat man nisu. Laqtitna fost l-oħrajn ir-risposta ta' dawn iż-żewġ titfal meta staqsejnihom xi tfisser għalihom il-World Cup. Kun xi ħaġa sabiħax, it-timijiet ma jiġġieldux kulħadd ikun maqgħud flimkien. Jekk terbaħ tifraħ u jekk titlef tifraħ xorta jkunu pparteċipaw. Insomma, fil-Belt Valletta rajna mhux biss l-entużjażmu ta' dawn in-nies, imma eżempju ċar ta' kif ħaġa daqshekk sempliċi tlaqgħu taqgħod persuni ta' kull età flimkien wara passjoni waħda, l-album tat-Tazza tad-Dinja.